Nilqakom għal programm Mit-sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Fader Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna illum. Bla dubju ta' xejn eżistijej avveniment importanti fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tal-Mit-sena mid-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima hija żjara li għamel il-Papa Franġisku fit-12 u 13 ta' Mejju f'dan iċ-ċentinarju ġewwa Fatima, fejn hemmhekk anke iddikjara qaddisin il-kanonizza il-Franċesku l-Ċaċinta, iż-żewġ titfal vizzjonari. Nafu li l-proċess ta' Luċija għal kanonizzazzjoni diġà beda u miexi tajjeb ħafna. Xtaqt illi llum nibda naqra u nikkommenta l-omelija li għamel il-Papa. Rajna f'da s-seri ta' programmi, rajna u kommentajna id-deritt waħda. Issa nixtieq nieħu hekk l-omelija tal-Papa li l-omelija tal-Papa tagħtina direzzjoni. X'inhuma l-aspetti iktar importanti fid-deritt tal-Madonna ta' Fatima, x'għandna nenfasizzaw minnhom, kif għandna nigħixuhom, x'daw li l-Knisja tagħtina permezz anke tal-Papa f'dan l-anniversarju, għalhekk xtaqt anke b'fidiltà lejn il-Papa u l-Knisja nisimgħu mill-ġdid x'qal il-Papa ġewwa Fatima u nirriflettu dan naraw ftit xi jfisser anke lina. Il-Papa ovvjament għax kienet l-omelija f'Qudiesa jagħmel referenza anke għall qari tal-Qudiesa illi b'mod partikolari kien meħud anke mill-Apokalissi kapitlu 12 meta għandna s-sinjal li der fis-sema ta' din il-mara li bsa x-xemx li hija simbolu ta' Ġerusalem tas-sema, simbolu tal-Madonna illi qiegħda anke twellet lil Ġesu, id-dragun jipprova jaħtfu eżisti simbolu ta' Ġesu, simbolu tal-Knisja li qed twellet il-Kristu xietan qed jippersegwita. U f'dal kuntest ħanisimgħu il-Papa xejn f'din l-omelija. Jibda billi kwota l-Apokalissi kapitlu 12 vers 1 u jgħidilnek u der sinjal kbir fis-sema, mara li bsa x-xemx. Hekk jgħid l-awtur tal-Apokalissi dwar il-viżjoni li kellu f'Patmos u josserva wkoll li kienet waslet biex tagħti d-dawl l-liben. Imbagħad fil-Vanġelu smajna li Ġesu jgħid lid-dixxiplu Awni ommok. Għandna Sinjura wisq sabiħa, ikkummentaw bejniethom it-tfal li kellhom id-dera ta' Fatima fi triqthom lura d-dar f'dak il-jum minbierek ta' 13 ta' Mejju ta' mit-sena ilu. U fil-għaxija ċaċinta ma rnexxilix tissapporti aktar u tarfed bis-sigriet lill-omma. Illum rajt lill-Madonna. Huma kienu raw lill-Om tas-sema. Fuq l-istess post li straħu għajnihom wafqu l-għajnejn ta' ħafna. Imma dawn ma rawiex. L-Om Verġni ma ġietx hawn biex aħna narawha. Għal dan se jkollna l-eternità kollha jekk imorru il-ġenna. F'dan l-ewwel paragrafu eżistijej, il-Papa qed jagħmel enfasi illi għamlu throughout biex ngħidlek fi żjara tiegħu ġewwa Fatima. Il-Papa Franġisku jixtieq jenfasizza lil Madonna kif deret ġewwa Fatima hija l-Om li tagħna Ġesu. Irid jenfasizza l-kwalità tal-maternità ta' Marija, Om Ġesu u Om il-Knisja, l-Om spiritwali. Jina nħoss li l-Papa mill dan l-enfasi xi drabi eżistijej anke l-messaġġ ta' Fatima hawn min prova jitrasformah f'xi ħaġa ta' twerwir, f'xi ħaġa ta' biża'. Kif diġà spjegajt anke hawn min jgħid saħansitra li l-Knisja mhux vera għaltinna x'inhu t-telet sigriet imma qed taħbi xi affarijiet li huma tal-biża'. Mentri l-Papa qed jenfasizza isma' l-Madonna hija Om mhix ġejja tbiża'. U anke jekk ħaturina affarijiet tal-biża' bħal l-infern qed turihomna bħala Om tajba li trid tippreveni l-wlieda milli jweġġaw. Eżisti. Allura irid joħodna fil-qalba għalhekk jgħid għandna Om u jikkwota l-Ġesu. Ġesu dwar il-Madonna. L-inna di għalinna hawn i ommok. Hawn i ommok, hekk qallu. U l-inna hekk jindika l-Marija hija Omna. Dillhom kif iddeskrivu tfalijiet il-Papa Franġisku s-Sinjura wisq sabiħa. Hekk tkellmu tfal bejniethom.
kemm sabiħa Marija li hija immakulata, hija bla dnub, hija b'imħabba safja, hija mimlija bl-Ispiritu Santu, hija li qalba miftuħa l-Alla. Alla jammar fija, Alla huwa sabiħ, Marija biex ngħidu hekk tiddi balla minn ġewwa fiha. U din kemm hija sabiħa, li hija sabiħa, Sinjura u s-sabiħ. Il-Papa rrid idaħħalna f'din it-triq tal-maternità u f'din it-triq ta' sbuħija. Hekk dawn huma żewġ temi li l-Papa Franġisku joħroġhom f'din l-omilija. Tant hija sabiħa li dinna ċaċinta ma nixlix tissapporti u tgħid isma' llum rajna lill-Madonna, rajnija. Din iż-sbuħija tiżboq lilek, issaħrek, iġġennek, tiffissa fuqha, titkellem dwarha. U l-Papa jgħidilna però il-Madonna eżisti ma dderix ġewwa Fatima biex aħna mmorru u naraw lill-Madonna. Jgħid nistgħu ngawduha u narawha fil-ġenna, aħna mmorru l-ġenna għandna l-eternità sieħa. Allura l-Papa waqt li iridna iva npoġġu il-ħarsa tagħna fuq Marija u fuq iż-sbuħija tagħha, però irid li anka nasib il-Papa rrit joqgħod attent li il-postijiet ta' deritt tal-Madonna ma nirrealizzaw ma nirriduġuhomx għal postijiet ta' kurzità, immorru biex nagħmlu xi esperjenza sopranaturali, immorru biex kulħadd isir viżjonarju, kulħadd kull min immur Fatima rid jibda jara l-Madonna. Li rrid jiddaħħalna f'din l-esperjenza tal-Om tagħna tas-sema, ta' sbuħja tagħha, però biex ipoġġilna ħarsitna mhux f'kurzità spiritwali u nagħmlu xi supermerkati ta' spiritwalità u esperjenzi sopranaturali f'postijiet ta' deritt, imma le biex hemmhekk isiru l-postijiet ta' konverżjonijiet. Eżisti. Għalhekk ipoġġi l-ħarsa tagħni din għall-Madonna l-kol ħatarawha tinkwitawx il-Papa jtidilna, imma narawha l-kol fil-ġenna. Hawnhekk naħdmu għas-salvazzjoni tagħna u tal-oħrajn. Fit-tieni paragrafu ta' dil-omilija il-Papa jgħidlek imma għal-Madonna waqt li basritinna u s-sitna fuq il-periklu tal-infern li lejh tieħu l-ħajja spiss proposta u imposta mingħajr Alla u li żebblaħ lil Alla fil-ħlejja tiegħu ġiet biex tfakkarna fid-dawl ta' Alla li jammar fina u jattina għax kif smajna l-ewwel qari bina ġie maħtuf għal quddiem Alla. U skont kliem Luċija it-tliet privileġġjati ġifieri tfal sabu ruħhom fid-dawl ta' Alla li kien ħireġ mill-Madonna. Idawrithom bil-man tad-dawl li Alla kien ta'. Skont dak li jemmnu jħossu ħafna pellegrini, jekk mhux kollha, Fatima fuq kollox dan il-mant ta' dawl li għattina. Hawn bħal f'kull post ieħor ta' dil-art meta nistkennu taħt il-ħarsien tal-Om Verġni biex nitolbuha, kif tallimna issa l-Verġina urina lil Ġesu. Hekk kemm huma sbieħ daw l-espressjonijiet tal-Papa eżisti. Mela l-Papa hawnhekk qed jurina smeħ. Il-Madonna hija u hija li tfakkarna fil-ġenna, però fl-istess ħin turina l-infern. Hija milli iva turina li aħna nistgħu nitilfu ruħna fl-infern. Bistil ta' ħajja u l-Papa huwa jibes jgħidha proposta u imposta il-lifestyle tal-lum, il-lifestyle li d-dinja tipproponilna llum huwa stil ta' ħajja li jista' jħodna l-infern. U qed jgħid il-Papa li xi drabi dan il-lifestyle huwa anke impost fuqna, eżisti ċerti nies issa hekk tiddettalhom il-ħajja kif huma għandhom jgħixu. Żgħażagħ li jsibu ruħhom fi stil ta' divertiment li kważi huwa impost fuqhom. Ħajja li l-Papa jgħidha hekk mingħajr Alla u li żebblaħ il-Alla fil-ħlejjaq tiegħu. Il-lifestyle tal-lum il-Papa hekk jiddefinih. Ħafna nies qed jgħixu mingħajr Alla u jżebilħu l-Alla fil-ħlejjaq, ġifieri fil-ħolqien u fil-bnedmin. Iftakru Ġesu qalilna li ma tagħmlux mal-oħrajn ma tagħmlux miegħi. Meta aħna nkasbru lill-bniedem aħna noħduha kontra Alla. Mela mingħajr Alla u kontra l-bniedem. Din huma l-istil ta' ħajja illi jista' jħodna l-infern qed jgħid il-Papa. Imma quddiem dan kollu l-Madonna ġiet tfakkarna skont il-Papa Franġisku, titfakkarna ġewwa Fatima biex tfakkarna fid-dawl ta' Alla li jammar fina u jagħtina.
il-Madonna ma ġietx biex ngħidu hekk tiffissana fl-infern, ġiet biex turina l-infern, imma ġiet biex turina il-way out mill-infern. It-triq li ma toħodniex l-infern, li huwa it-triq tad-dawl, li huwa Kristu nnifsu li għalinna jiena id-dawl tad-dinja. Dan id-dawl ta' Alla, il-Papa jfakkarna f'dak li tgħid Luċija, il raw ħireġ mill-Madonna. Il-Madonna eżisti bħal Knisja u bħalna l-insara, aħna t-tempju tal-Ispiritu Sant, u aħna dak li nġorru din il-preżenza ta' Alla. Aħna l-insara dak li nġibu din it-tama, aħna l-insara dak li nxerdu dan id-dawl eżisti. Ekk tkun il-Knisja posta tama. U bat il-Papa jgħid li mhux biss dan id-dawl ħareġ mill-Madonna, ma dan id-dawl, dan il-mant ta' dawl jatti u jiksi l-tfal. U kemmu sabiħ kif jiddefinixxi Fatima l-Papa, li huwa il-mant ta' dawl li jattina. Fatima huwa l-post fejn il-Madonna tattina bil-mant tagħha, u l-mant tagħha huwa d-dawl ta' Alla. Il-libsa ta' Marija, l-mantel tal-Madonna u l-Ispirtu Santu. Meta aħna nitolbu l-Madonna biex iddaħħalna taħt il-mantel tagħha, ġifieri tattina tiksina bil-preżenza tal-Ispirtu. U hemmhekk il-Papa jfakkarna fis-Salve Reġina x'nitolbu għall-Madonna, urina l-Ġesu. Għaliex taħt il-mant tal-Marija insibu l-Ġesu, għax huwa l-Ispirtu Santu li jurina minnu Ġesu. U għal-Madonna u l-Ispirtu, għal-Knisja u l-Ispirtu fl-imkien li juruna il-wiġġ vera ta' Kristu. Jalla sistijej, ek din l-esperjenza kollha ta' Fatima tkompli ddaħħalna kif qal il-Papa Franġisku f'din l-esperjenza li nkunu mottija taħt il-mantel ta' Marija li ġiet iva bħala ġiet turina l-infern, pero ġiet turina l-way out mill-infern, li ju Kristu id-dawl vera li Marija trid turjunna. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-moment li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità Qaddisa nadurawk, Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-Mulej jagħtikom islim.